Il-Gvern huwa kommess li jsaħħaħ u jħares id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità biex jassiguralhom l-integrazzjoni sħiħa tagħhom fis-soċjetà. Fil-fatt il-Gvern ħabbar 6 miżuri li se jibdew jiġu implementati minn din is-sena. Dan jikkuntrasta bil-kbir dak li qed jiġri f'pajjiżi ġirien tagħna fl-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea kienet mitluba tfisser kif stati membri qed inaqsu l-infiq fuq persuni vulnerabbli u l-impatt negattiv li dan qed iħalli. Bitweġiba dan il-Kummissjoni ħeġġet lill-gvernijiet kollha biex iwettqu riformi f'dan il-qasam u jsaħħu s-sistema permezz ta' inklużjoni soċjali, xogħol u edukazzjoni ta' persuni b'diżabilità. Żgur li l-politika tal-Gvern Malti hija eżempju ċara l pajjiżi Ewropej sabiex jimxu fuqu. Il-Gvern se jinvesti biex jagħti servizz ta' guardianship lil persuni b'diżabilità intellettwali li sejn biex jitnaqqsu l-possibilità ta' abbużi minn fuq dawn il-persuni. Is-Segretarju Parlamentari għad-Diżabilità Franco Merċieqa jgħid li Malta għandha bżonn tinvesti aktar biex jiżdiedu l-impjiegi għal persuni b'diżabilità. Tan iż-diżabilità f'Malta komparat ma' barra aħna xi 4% waqt li fl-Ingilterra pereżempju hija sa 5%. U għalhekk aħna għandna bżonn għandna dmir li ninvestu aktar. Mistoqsi dwar il-fatt li pajjiżi oħra tinaqsu l-infiq tagħhom fuq persuni b'diżabilità, Franco Merċieqa jgħid li l-Gvern Malti hu kommess li jsaħħaħ dawn is-servizzi. Ifimni, dak huma prioritajiet ta' pajjiżi differenti, jiena ma tħolx fil-mertu tal-għażliet li jagħmlu pajjiżi oħrajn. Jiena li interessani li il-pajjiż tagħna Malta qed tagħmel priorità, qed tagħmel enfasi fuq is-settur ta' diżabilità li aħna rridu nikkreaw soċjetà ġusta. Intant se jiżdiedu n-numru ta' postijiet fid-day centers b'200 għal 600 b'somma ta' 900,000 euro. L-Aġenzija Support se tingħata allokazzjoni ta' 400,000 euro sabiex ittejjeb il-kundizzjonijiet fir-residenzi għal persuni b'diżabilità li tmexxi fil-Fgura, ħal-Kirkop, l-Imtarfa u Itilajn u Bormla. Il-Gvern se jiffaċilita l-espansjoni ta' servizzi residenzjali oħra li tagħti l-Aġenzija Support billi jiġu allokati 400,000 euro oħra. Fil-budget tħabbret ukoll żieda fl-allowance ta' tfal b'diżabilità. Din l-allowance li minna jibbenefikaw 815 persuna se tiżdied għal 20 euro fil-ġimgħa minn 16 euro u 31 ċentiżmu. Miżura oħra importanti għal persuna b'diżabilità hija dik tat-taxxa ta' trasferiment causa mortis. Din se titneħħa kompletament għal kull proprjetà li titħalla lil persuni b'diżabilità f'każijiet bona fede. Il-Gvern irid li jnaqqas il-ħsibijiet tal-ġenituri ta' persuni b'diżabilità dwar meta dawn jiġu nieqsa. Għal dan il-għan il-Gvern beda bl-istudju tħejjiet biex matul din il-leġislatura jitwettaq il-proġett Soċjetà Ġusta fejn il-ġenituri ta' persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jserħu moħħhom li wliedhom se jkunu din jiġu integrati fil-komunità fid-djar residenzjali meta huma jiġu nieqsa.